Fl-ewwel 10 xhur ta' din is-sena l-iżbilanċ fil-Fond Konsolidat tal-Gvern kien ta' 105 miljun euro. Dan ifisser tnaqqis ta' 100 miljun euro fid-deficit meta mqabbel mal-istess perjodu s-sena li għaddiet. Bejn Jannar u Ottubru tal-aħħar sena ta' Amministrazzjoni Nazzjonalista, id-deficit fil-Fond Konsolidat kien ta' 323 miljun euro jew 3 darbiet iktar. Dawn ir-riżultati jindikaw li l-Gvern jgħid fi triq it-tajba biex jilħaq il-miri finanzjarji tiegħu għal din is-sena li jfissru l-inqas deficit fl-istorja riċenti ta' pajjiżna flimkien ma' tnaqqis fil-pis tad-dejn nazzjonali. Id-dħul tal-Gvern s'Ottubru ta' din is-sena kien ta' 141 miljun euro aktar mill-istess perjodu senilu. Din iż-żieda kienet xprunata minn żieda fid-dħul mill-income tax minkejja li r-rata tat-taxxa tnaqqset għal 4 darbiet wara xulxin. Dan huwa sinjal ta' kemm qed jiżdied id-dħul tal-familji u n-negozji. Barra minn hekk kien hemm żidiet fid-dħul midwana, vat u mill-bolla, evidenza ta' kemm il-konsum privat u l-pagi qegħdin jiżdiedu. Fis-stqarrija tal-Gvern intqal il-politika tal-Gvern ta' galbu fil-finanzi pubbliċi qed twassal għal tkabbir ekonomiku qawwi. Permezz ta' dan it-tkabbir u mingħajr ebda miżuri ta' awsterità, pajjiżna finalment għandu finanzi fis-sod u l-Gvern kien f'pożizzjoni li jwettaq l-akbar pakkett soċjali fl-istorja riċenti ta' pajjiżna għal il-Gvern b'referenza għal miżuri mħabbra fil-budget għas-sena d-dieħla.